Preview. Preview. Segwaġi tal-Kamra Sportiva qed nintaqgħu għat-tieni episodju ta' Mixzone għal dan l-istaġun ġdid tal-Premier League. Nilqaħom fosna nilqa' l-segwaġi tal-Kamra Sportiva kif ukoll nilqa' l-supporters tal-Liverpool li dil-ġimgħa wara l-ġimgħa l-oħra għandna naqxejn ta' aħbarijiet ġodda kif tafu u kif kontu tissegwu kif ukoll affarijiet li għad ridu jisviluppaw skont hemm sorsi li qed tinsegwu wkoll fuq l-open sources rigward trasferimenti. Il-bieraħ ġbarna 3 punti imma wara l-logħba ħadd essaċ ma tkellem ir-rebħa dwar ir-rebħa ta' 3 punti, però aktar tkellimna dwar it-tkeċċija li kellu McAllister fil-konfront mal-plejer tal-Bournemouth. Tkeċċija li ħafna minnhom qalu li ma kinitx u jien naħseb kif qalu wkoll il-coach tal-Bournemouth kif qabel ukoll Jurgen Klopp ovvjament u kif qalu aktar esperti oħra flok fosthom Chris Sutton u ġurnalisti oħra u pundits oħra u kif ukoll esperti oħra li ma kinitx ta' karta ħamra, ta' strejt ta' karta ħamra, forsi ta' karta safra, kulħadd ra l-impatt li kien hemm u din qed tiġri ta' spiss fil-Premier League u ħanitkellem ukoll li din il-mossa ġrat il-bieraħ bej Pedro Porro fuq Bruno Fernandes u Bruno Fernandes rajna li kien hemm impatt ikraħ aktar fuq Bruno Fernandes u Pedro Porro baqa' fil-ground, jiġifieri din mhux xi ħaġa li noqogħdu naqbdu issa fuq it-timiet avversarji, però qed ikun hemm ir-refereeing fl-Ingilterra huwa wieħed unġust u mhux qed ikun hemm ħafna fairness, jiġifieri ma nafx kienu jiġri l-Ingilterra ma kull sena staġun wara staġun l-affarijiet fil-rigward referees qed imorru dejjem għall-agħar il-VAR laqqas biss ġiet kalkulata u l-opinjoni tal-VAR laqqas biss ġiet kalkulata f'daw iż-żewġ okkażjonijiet il-bieraħ forsi kien hemm min qal li jista' jkun il-każ li il-VAR ma ġietx iċċekkjata kif suppost għax il-VAR mal-ewwel komunikat mar-referi fejn qablu li di kienet straight red card, eżempju l-bieraħ fil-każ tal-Liverpool u fil-każ Pedro Porro fuq il-plejer, fuq il-captain tal-Manchester United, laqqas biss raw kommentaw xi ħallew il-logħba għaddejjem irridu jaraw x'ħajamlu l-Ingilterra ma jistgħux jibqgħu naraw dawn il-problemi li jafu jaffettwaw ħafna mit-timi, speċjalment il-bieraħ lit-tim tal-Liverpool fejn Alexis McAllister ħajkollu 3 logħbiet importanti li jmiss barra. U l-waħda mill-aktar logħbiet importanti ħatkun kontra Newcastle il-weekend li ġej. Din hija deja vu, season l-għadda meta Darwin Núñez kien ta' daqqa ta' ras fuq il-plejer ta' Crystal Palace u kien tkeċċat li logħbiet kien sitwazzjoni differenti, però qed nerġgħu narawha issir għal darb'oħra għal tim tal-Liverpool li ħetilfu plejer importanti għal 3 logħbiet. Jien nemmen li Liverpool bla dubju ta' xejn u mingħajr dewmien fi żmien għandhom jappellaw il-karta ħamra ta' Alexis McAllister. Il-bieraħ kienet logħba fejn il-Liverpool kienu qegħdin minn taħt, naħseb li żball kien ġej kemm minn Trent Alexander-Arnold u kemm minn Van Dijk u bdejna l-logħba minn taħt bl-iskor ta' 1-0. Mill-Liverpool irnexxielhom idawru r-riżultat wieħed mill-aqwa plejers tal-logħba Luis Diaz fetaħ l-iskor ta' 1-1 b'rabuxxata biex ġab idro fil-kaxxa żgħira u mbagħad kien hemm Salah fejn falla l-penalti u mbagħad reġa' skujja l-ballun u mbagħad ovvjament għalqu l-logħba bi-Diogo Jota fejn minn xutta Szoboszlai kien hemm rebound u Diogo Jota għamel l-iskor ta' 3-1. Wara li tkeċċa Alexis McAllister nażżarda ngħid ukoll wara tkeċċa Alexis McAllister nażżarda ngħid li t-tim tal-Liverpool x'inneħħew il-Conti Gakpo
biex idaħlu lil-Endo Wataru Endo akkwiż ġdid nagħtuh ċans l-aħwa kien hemm ħafna supporters kummenti negattivi fejn qalu li il-plejer ma ħadux plejer ta' il-Liverpool ma ħadux plejer ta' kwalità. Il-Liverpool kieku nefqu 80 miljun fuq Wataru Endo supporters kienu jgħidu mod ieħor jgħidu xi plejer kbir ħafna. Sarna il-flus saru jagħmlu wisq għas-supporters u wieħed għandu jafda l-esperti tal-futbol, l-esperti tal-Liverpool Football Club fis-signings li jkunu qed jagħmlu u jiena nilqa' Wataru Endo u jalla ikollu staġun tajjeb ħafna mal-Liverpool. Huwa plejer b'saħħtu, huwa plejer fast, kif qal Jurgen Klopp he's a machine in the ground. Huwa plejer li għandna bżonnu, huwa plejer li kellna bżonn ta' esperjenza u ta' mentalità ta' leader, huwa captain tan-nazzjonal, kien captain tal-Stuttgart, kien plejer importanti biex l-Stuttgart reġgħu telgħu biex salvaw ruhom l-Stuttgart fil-Bundesliga, daw tista' taraw intom u tagħmlu ir-riċerki tagħkom fil-YouTube, fil-Google u wherever u tkunu tafu xi plejer u għal ħarx inkunu nafu kull plejer il-Liverpool li nieħdu. Hemm plejers li qatt ma smajna bihom kien hemm min ukoll kien skantat laqqas mi jaf min hu Szoboszlai, jiġifieri Naħallu bil-deġenza, mhux l-aħħar acquist ta' indikazzjonijiet Jurgen Klopp, ta' indikazzjonijiet Fabrizio Romano li Liverpool qed jaħdmu fuq iktar incomings, però mhux ħajkun hemm outgoings, jiġifieri inħallu sal-aħħar tal-xahar u ta' transfer window jkun l-aħħar tax-xahar u niġġudikaw wara. Kont qed ngħidilkom, it-tim lab aħjar baxar players x'indaħal Wataru Endo flok Cody Gakpo il-Liverpool bdew jilagħbu futbol isbaħ ovvjament, għamlu mill-isbaħ 30 to 40 minutes bil-plejer inqas jiġifieri skor ta' 3-1 mhux skor ħażin logħba xejn aħjar milli labna kontra Chelsea, logħba li kienet importanti rebħa li ridna bil-fors. Ma nistgħux infallu daw it-tip ta' logħbi speċjalment ma' dawn it-timijiet. Bournemouth huwa tim li tranġa ħafna fis-staġun l-għadda mill-ewwel nofs staġun l-għadda, speċjalment meta l-Liverpool is-sena l-oħra kienu għaddej minn fażi ħażina u xorta konna rbaħna bi skor kbir kont tiżab xejn. Dis-sena Bournemouth rajni ilhom ħafna players li qed jimpressjonaw fosthom Philip Billing li qed ikun hemm ħafna jaħdem ħafna fil-ground ukoll oġobli li bħala supporter tal-Liverpool kif ikun ikkonsidrat bħala backup ta' Trent Alexander-Arnold ir-right back Semenyo. Xrajna aktar il-bieraħ waqt il-logħba tal-Liverpool, rajna li d-diviża kienet tajjeb ħafna u aktar tard llum il-bieraħ ħadd xi naqa' ratings kif ħsibt li labu jien u ħanixxerjahom magħkom. Ħanixxerjahom magħkom ħadd nota tagħhom. Jien għalija Jota da dejjem qed nitkellmu out of 10. Il-Jota tajtu rating ta' 6.5, Salah tajtu rating ta' 6.5, Diaz tajtu rating ta' 8, McAllister ta' 6, kieku naħseb tajtu ta' 6 għax kollha logħba sħiħa, però huwa plejer li kien importanti ħafna. Gakpo 5.5, dejjem qed nitkellem fuq l-ewwel 11 li labu, l-ewwel 11 li bdew il-logħba. Szoboszlai 9, rajna li Szoboszlai jispikka aktar u aktar x'kien Alexis McAllister tkeċċa, kien plejer li beda jiddefendi ħafna, hija ħaġa li Klopp taħ għala u stess Szoboszlai taħ instructions biex jilgħab a deeper role wara li tkeċċa McAllister kif ukoll hija role li il-coach ta' Nazzjonal tal-Ungerija jixtieq Szoboszlai jilgħab jiġifieri għal nispera li ma rax il-logħba x'jiena tipo l-preferred role tiegħi hija aktar attakkanti imma hekk din hija role li xtaq li nilgħab ukoll il-coach tan-Nazzjonal Ungeriż. Robertson 7.5 rajna Robertson jiddefendi tajjeb ħafna l-bieraħ. Van Dijk 8 għalkemm għamel dak li żball lajna l-goal kien leader tajjeb ħafna l-bieraħ fil-ground u ddefenda tajjeb matul il-bqija tal-logħba. Konate 7, Trent 6 u Ellison 7. Overall naħseb il-logħba tajjeb kif qalu ħafna bosta il-plejer favorit tagħhom il-bieraħ kien Dominic Szoboszlai ħanaraw ħafna aktar minnu ħajkun plejer importanti, enerġetiku għandu l-ġirja fast, teħnik, bażikament għandu kollox.
it-tellieqa tal-Liverpool dis-sena mhux ħatkun waħda sempliċi, it-tellieqa tal-Liverpool hekk naħsbu li huma l-United, l-Arsenal City biss u Newcastle se żball, il-bieraħ bqajt impressjonanti ħafna bil-logħba li kellhom. Il-Brighton qed jilagħbu futbol eċċellenti, neħħew il-plejers u ħaġa tal-iskantament neħħew plejers importanti u baqgħu tajbin. Hemm żewġ plejers li ħanarawhom jibbombardjawlhom żgur aktar quddiem il-Brighton huma min-naħa xellugija Mitoma kif ukoll Estupiñán. Oġbuni rajt logħba oħra wkoll u nieħobb nikkummentom fuq dawn l-affarijiet oġbuni ħafna wkoll il-gowl l-ġdid tat-Tottenham Hotspur Vicario kif ukoll Bissouma tat-Tottenham. Huma żewġ plejers importanti u rajna Tottenham ukoll li qed jilagħbu ħafna aħjar minn mindu telaq Harry Kane. Jiena llum ħaniqafgħu nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla b'logħba ferm diffiċli tal-Liverpool ħajlabu barra minn darhom kontra Newcastle, nisperaw li sa dakinhar ikun hemm xi ċaqliq fis-suq ta' trasferimenti qed jissemma ħafna ċejk dukur ta' Crystal Palace, però il-Liverpool huma tim unpredictable u jekk ħajxu xi ħadd jaf ikun xi sorpriża li ma semmix għadu fil-medja ġifieri. Il-Liverpool jidher biċ-ċar li għandhom bżonn midfielder u difensur ieħor, wieħed qed jaħseb lill-Liverpool hemm ċans jagħlaq dan is-suq ta' trasferiment defensive midfielder u left center back naraw x'ħajġri dil-ġimgħa. Klopp ta' indikazzjonijiet kif qed aktar kmieni u kif ukoll Fabrizio Romano u ġurnalisti promettenti oħra qalu dawn l-affarijiet. Issa jiena ħaniqafgħu illum aħna sejrin għar-riklami u warajja ġejġan biex jitkellem fuq il-logħba li kien hemm bejn Tottenham u Manchester United li by the way Manchester United hekk ħafna forsi ma jafux għandhom l-aqwa butcher li tista' ssib ġewwa Manchester. Jiena nirringrazzjakom għallum u narakom dal-boħra. Grazzi ħafna, you'll never walk alone. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Dilettanti tal-futbol, nerġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker se jkollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux bid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Insellem lit-telespettaturi u nilqakom għal
din ix-xandira dwar il-partita li t-tim tal-Man United lagħab kontra t-tim ta' Tottenham Hotspurs fit-Tottenham Stadium. Telfa kmieni fil-istaġun tista' tgħid logħba li fiha t-tim tal-United ma derx prestazzjoni kwieta tista' tgħid ma nafx taqblux miegħi is-supporters tal-United nemmen li kapaċi għal aħjar. Nerġa' ngħid għadu kmieni fl-istaġun, però llum rajna n-nuqqasijiet li t-tim għandu preżentament. Rashford, striker, ma sabx il-pożizzjoni tiegħu fiż-żewġ partiti. Bruno Fernandes kellu logħba kwieta wkoll. Tista' tgħid id-difiża kienet il-ħin kollu impenjata. Azzjonijiet li faċilment setgħu waslu għal aktar goals mit-tim ta' Tottenham u deċiżjonijiet arbitrali li forsi setgħu bidlu l-andament tal-partita. Kellek l-azzjoni diskutibbli ta' handsball fil-bidu tal-partita li setgħet faċilment twassal għal penalty id-deħ kienet mollija, però dawn l-affarijiet jiġru tista' tgħid inutli noqogħdu niddependu fuq dawn id-deċiżjonijiet, irridu nsibu saqajna, irridu nkunu aktar preparati għal partita li jmiss ta' kontra Nottingham Forest. Azzjonijiet lejn il-lasta ta' Vikaro li kellu logħba tajba ħafna, tista' tgħid kien konfidenti għall-aħħar fil-lasta ta' Tottenham Hotspurs. Kienu ftit mill-inqas kellek lil Rashford fl-ewwel taqsima jiġi b'ċans ma l-istess Vikaro u li tista' tgħid ovvjament Vikaro klirja f'corner. Kellek il-lasta ta' Anthony fit-tieni ħaf kienet azzjoni tajba. U mbagħad kellek chances li setgħu faċilment waslu għal gowl. Preferibilment l-azzjoni ta' Bruno Fernandes li ġie waħdu quddiem il-goaler u sitwazzjoni li tista' tiġri kif ġara fil-fatt laqat il-ballun b'rasu ħażin. Tottenham kellhom il-fullbacks kienu tajbin ħafna, kellek il-Porro dik ix-xutt minn barra l-kaxxa tista' tgħid ħasa tal-kollox lil Onana, xutt li ħabad mal-wifqa. U kellek ukoll azzjonijiet li waslu għal żewġ goals li tista' tgħid bidlu l-andament tal-partita. L-ewwel gowl wasal fil-bidu tat-tieni taqsima, gowl mill-plejer Sar, plejer li ma tantx għadna rajnieh ma' Tottenham Hotspurs. U kellek it-tieni ballun kif ngħidu bl-Ingliż soft goal li Perisic tista' tgħid krossja immarka Ben Davies lanqas laqtu speċjalment spiċċa biex ħakk ma' Lisandro Martinez u tefa' fix-xibka tiegħu stess. Partita li tiddiżappuntana għadna nibdew l-istaġun. Nemmnu li ġifieri hemm tmexxija tal-klabb bħala management f'idejn Ten Hag u l-assistenti tiegħu ilu jibni mill-istaġun li għadda. Nibqgħu forsi naħdmu sabiex ikollna riżultati aħjar. Il-logħba li jmiss hija kontra Nottingham Forest is-Sibt li ġej f'Old Trafford. Logħba li fuq il-karta tidher favorina
Pero mill-wirja li rajt illum u anka fil-logħba ta' qabel għalkemm faħħarthom fil-video li għamilt fil-partita tal-Wolves u nemmen li kellna prestazzjoni tajba, illum kienet storja oħra. Logħbiet bħal dawn ovvjament konfronti diretti. Is-sena l-oħra tista' tgħid irbaħna kemm home u kemm away kontra t-tim ta' Tottenham Hotspurs. Però ovvjament ir-riżultat u li hu. Tottenham nerġa' ngħid u ninsisti li ma serqu xejn, kienet rebħa meritata għat-tim ta' Tottenham Hotspurs. Issa nistennew ir-ritorn tista' tgħid id-debut ta' Højlund, qegħdin nassumu li għal Settembru Højlund ikun preparat tajjeb u jkun daħal lura mill-injury li sofra fil-pre-season mal-Atalanta. Għax ovvjament ma nafx taqblux miegħi supporters tal-United li fl-attakk qegħdin kemm xejn batuti. Illum kellek il-Garnacho li ovvjament plejer tajjeb, plejer żgħir li għandu ħafna pressjoni fil-ground. Tista' tgħid kien miżmum tajjeb mid-difensuri ta' Tottenham Hotspurs, min-naħa l-oħra l-istess kellu logħba kwieta u prestazzjoni kemm xejn fqira wkoll. Tista' tgħid il-11 il-plejer nemmen li huma kapaċi għal aħjar. Nistennew li fil-logħob li ġej nkunu preparati aħjar ħalli it-tim tagħna, it-tim tal-United ikun f'pożizzjoni tajba u jalla din is-sena iferħu lilna is-supporters bil-logħob u bil-wirjiet tagħhom. Fl-aħħar li nixtieq ngħidu fl-aħħar li s-sostituzzjonijiet li saru fil-partita meta kellek l-introduzzjoni ta' Eriksen, Sancho u Dalot f'daqqa u lejn l-aħħar Tony Marshall u kif ukoll Pellistri m'għamlu l-ebda differenza fil-partita u nemmnu forsi illi players bħal dawn għall-logħob li ġej ikunu preparati aktar. Finalment nixtieq nagħlaq billi nsemmi l-sponsors tal-programm tagħna li huma El Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Ta' min jgħid ukoll li l-programmi li aħna u flimkien mal-kollegi YouTubers tiegħi qegħdin nagħmlu ta' kull ġimgħa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tal-Kamra Sportiva fuq il-portal ta' YouTube. U nixtieq ngħid ukoll illi il-programm li jmiss huwa għada 2 fit-8 meta se niddiskutu l-logħbiet Udinese, Juventus u Roma Salernitana mill-lig tas-Serie A Taljan. Nagħtikom tmiem il-ġimgħa l-aħħar ftit li baqa' minnu mill-aqwa u nawguralkom il-lejl it-tajjeb għal li jmiss kontra Nottingham Forest. Grazzi.